Iż-żidiet fil-prezzijiet mhux biss qed jolqtu b'mod dirett lill-konsumaturi, iżda qed jikkawżaw tbatija vera għal ħafna familji li ma jifilħux dawn il-piżijiet. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Partit Nazzjonalista rrefera għal bosta studji li juru b'mod ċar kif il-piż ta' doli tal-ħajja qed jiżdied brata allarmanti. Id-Deputat Nazzjonalista Ivan Castillo rrefera għall-istudju tal-Caritas li juri żidiet sostanzjali fl-ispejjeż bażiċi tal-familja mill-2020 sal-2024 u għall-indiċi tal-prezzijiet tal-NSO li jindika żieda ta' 2.4% fil-prezzijiet. Bid-deputat tal-Partit Nazzjonalista jgħid illi dawn iċ-ċifri juru li l-Gvern ma jifhimx il-vera realtà li għaddejja minna il-poplu. Fl-aħħar jiem rajna żewġ studji li konfermaw illi l-olli tal-ħajja qed tkompli tiżdied. Ġifieri, kellna l-indiċi armonizzata illi żdiedet minn 2.1% għal 2.6%. Kif ukoll il-prezzijiet tal-mut ġifieri l-RPI dak li huwa lokali żdied minn 2.1% għal 2.4%. Il-kandidat tal-Partit Nazzjonalista David Paceros fakkar kif l-inflazzjoni qed tolqot l-aktar prodotti essenzjali bħall-ikel, trasport u edukazzjoni. Huwa qal li ż-żieda ta' 2.4% fi żmien xahar hija sinjal ċar ta' kriżi li m'għadix sostenibbli. Mill-bidu ta' din is-sena, ir-rata tal-inflazzjoni, iż-żieda tar-rata tal-inflazzjoni kienet ola minn xahar għal ieħor, jiġifieri Jannar il-ħajolit brata ola minn Diċembru, fi Frar brata iktar olja minn Jannar, Marzu iktar oli minn Frar u April rajna il-rata tal-inflazzjoni tiżdied iktar minn Marzu. U dan huwa ta' tħassib jekk it-trend jibqa' sejrek. Minnaħa tiegħu id-deputat Ġeron Caruana rrimarka kif l-ekonomija Maltija qed tħaddem mudell ekonomiku skadut li ma jindirizzax l-isfidi reali tal-lum. Huwa saħaq li l-Partit Nazzjonalista għandu viżjoni u pjan realistiku biex jiġġieled din il-problema, inkluż miżuri ta' appoġġ lin-negozji, eżenzjonijiet mit-taxxa fuq l-overtime u investimenti f'setturi ġodda. Aħna rridu politika ekonomika li mhux tuża lil ħaddiem imma li tinvesti fil-ħaddiema tagħna. Difatti, kemm il-darba sħaqna u dawn huma affarijiet illi għandu jkun hemm bipartisan approach dwarhom illi jeħtieġ li jsir iktar investiment fejn għandu x'jaqsam ir-reskilling tal-ħaddiema tagħna, iktar investiment fid-diġitalizzazzjoni, iktar investiment fit-taħriġ, u allura investiment fejn għandu x'jaqsam it-taħriġ fil-qasam diġitali, jeħtieġ li jsir iktar investiment fl-industry verticals tagħna. Il-Partit Nazzjonalista qed jipproponi t-tneħħija tat-taxxa fuq iż-żieda tal-doli tal-ħajja u l-eżenzjoni mit-taxxa fuq l-ewwel 10,000 euro li jaqla ħaddiem minn xogħol part-time jew overtime. Għan-negozji il-Partit Nazzjonalista qed jipproponi tax credits fuq l-ispejjeż operattivi addizzjonali u fond għall-importazzjoni u esportazzjoni biex inaqqas l-ispejjeż tal-loġistika.